Jekk tiftakru sew melux kont għamilt ħaġa moħġaġa fuq il-wall tiegħi u issa llum nixtieq inħabbar ir-rebbieħ ta' din il-ħaġa moħġaġa. Il-ħaġa moħġaġa kienet tgħidlek. Eluf kontra wieħed, imma l-wieħed jibilgħu fit-tirma bl-eluf. Ma jistgħu jagħmlulu xejn għax l-eluf insertaw bla boċċi u bla tubi. Ir-risposta kellha tkun Aħitofel għala l-bubun ebejjer u r-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni huwa s-Sur Edward Attart minn ħal-Ormi. Sur Attart, jiena nifraħlek u issa apparti illi tirċievi ittra minant is-segretarja tiegħi se tirċievi wkoll lill-istess segretarja nisli fielek għal ġimgħa għax dak huwa ir-rigal.